Malta lesta tieħu l-passi kollha biex tħares l-interessi nazzjonali tagħha fl-industrija tar-remote gaming. Punt li għamel ċar is-Segretarju Parlamentari José Herrera waqt laqa mal-Kummissarju Ewropew Timor Navracsics. Jekk tiġi ratifikata konvenzjoni dwar il-manipulazzjoni fil-kompetizzjonijiet u l-isports, din tista' ġġib riperkussjonijiet negattivi fuq l-industrija tal-gaming f'pajjiżna. ċertu pajjiżi fih dan il-Kunsill tal-Ewropa ħadu inizjattiva biex ikun hemm konvenzjoni kontra l-abbużi fl-isport, prinċipju li kull pajjiż jaqbel miegħu. Iżda s-Segretarju Parlamentari spjega li hemm pajjiżi li japprofittaw ruħhom u daħlu klawżola li twassal għal restrizzjonijiet fuq pajjiżi bħal Malta li sejrin tajjeb fl-industrija tal-gaming. Id-disgwid idur madwar id-definizzjoni ta' x'inhuma mħattri illegali. Minflok ma stqarrew x'inhuma l-azzjonijiet meqjusa legali, id-definizzjoni baqgħet miftuħa l-interpretazzjoni. B'hekk il-pajjiż tal-konsumatur ta' ċertu logħob online jista' jiddetta hu x'inhu sports illeċitu. Dik hija l-aġenda. L-aġenda hija li inti tipprova iddajjef fis-saħħa tal-ġurisdizzjoni Maltija biex f'pajjiżi oħra li m'għandhomx ġurisdizzjoni b'saħħitha daqstana jiġu ekwivalenti għalina u n-nies tgerrixhom il-bżonn li jkollhom jiftu liċenzji u permessi f'Malta. Is-Segretarju Parlamentari stqar li kif qed tkun proposta l-konvenzjoni tmur kontra prinċipji Ewropej. Ġvidini ħaġa bażilari il-konċett tal-Ewropa nbeda fuq freedom of movement u freedom of services, freedom of commerce, dik l-Unjoni Ewropea. Jekk se nibdew innaqru daw il-konċetti, qed innaqru l-essenza tat-trattat. F'dan il-każ jekk ma jkunx hemm ir-ratifika tal-Istati tal-Unjoni Ewropea kollha, il-konvenzjoni ma tgħaddix. Is-Segretarju Parlamentari spjega li ma tistax ma tirratifikax b'kapriċċ, iżda pajjiżna m'għandux jibża jiddefendi suq li jħaddem aktar minn 9,000 persuna. U naħseb fixu bħal din meta qed nitkellmu fuq il-gaming, fuq ixi oħra li tkellem fuqhom il-Prim Ministru dal-aħħar kien Brussell ukoll intaqa' mal-President tal-Kummissjoni, pereżempju ta' taxxa. Dawn tant huma bread and butter issues illi pajjiżna jrid jieħu pożizzjonijiet sodi.